Dan huwa timbru ieħor fuq il-Labor u fuq l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat. Iksaħaq l-editorjal ta' The Malta Independent fejn il-ħadd kelmet fuq l-investigazzjoni li saret mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali brabta mal-iskandlu tal-Fortina e kif il-poplu insteraq miljuni ta' euro. Dan l-editorjal saħaq kif dawn il-flus setgħu faċilment jgħinu l-familji Maltin u Awċini jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom, xi ħaġa li anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwarha. L-investigazzjoni li saret mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali konferma kif dan l-ftehim sar b'tali mod sabiex jiffavorixxi entità privata flok l-interess pubbliku. L-editorjal għallu koll li qed jistenna l-gvern ta' Abela juri rida tajba u deskriva reazzjoni tal-gvern bħala waħda diżappuntanti billi prova jitfattort fuq l-awtorità tal-artijiet biss. Barra minn hekk l-editorjal saħaq li issa minnu fil-poter irid jgħaddi mill-kliem għal fatti hekk fil-poplu qed jistenna l-gvern jieħu azzjoni billi juru kontabilta, jirriforma l-awtorità tal-artijiet u jirritorna il-flus misruqa. Dan ir-rapport tal-NU mhuwiex sempliċiment dokumenti ieħor imma huwa turija ta' sistema politika li qed ħares lejn l-interessi tal-ftit flok tal-poplu. Jekk ma jkun hemm ebda azzjoni l-gvern juri biċ-ċar li ma jkun tgħallem xejn. L-Independent insistiet li wara dan l-iskandlu l-poplu Malti qed jistenna ġustizzja u spjegazzjoni ċara.